Il-ġurin ta' Noel Azzopardi li qed jiġi mixli li spara u qatel l-Erik Borġ ta' 27 sena fir-Rabat propju fl-ewwel ta' sena ta' sentejn ilu ikkonkluda illi hu ma kienx fi stat ta' ġenn, iżda bħalissa m'għandux jgħaddi ġuri. Id-deliberazzjoni kienet bdiet fis-sija ta' wara nofsinhar. Matul il-jum ix-xhieda kollha eżewrew id-dispożizzjonijiet tagħhom fil-qorti. Fost ix-xhieda kien hemm ukoll psikjatri li komplew jisħu fost l-oħrajn li l-kundizzjoni mentali tal-akkużat ma kienx fi stat normali. Il-ġurin illi beda nhar it-tnejn kien qed jinstema' quddiem l-imħallef Neville Camilleri bir-responsabilità tal-ġurati tkun dik li jridu jiddeċiedu jekk l-akkużat kienx fi stat ta' ġenn fil-mument tal-isparatura u jekk hux fi stat san biżżejjed illi jkomplu l-proċeduri kontrih, tant li issa ġie konkluż illi m'għandux jaffaċċja ġuri. Wara sottomissjonijiet tad-difiża u dawk tal-prosekuzzjoni, l-avukat Arter Azzopardi beda l-kontroreplika għan-nom tal-akkużat. Wara indirizz kemm xejn twil mill-imħallef illi ħa kważi 3 sigħat, fil-qorti ħareġ ukoll li Azzopardi fil-jum tad-delitt lemaħ karozza ħdejn l-eliqi, niżżel il-ħġieta tal-karozza tiegħu u l-vittma legatament kien pronteddu. Noel Azzopardi qallu wkoll li kien konxju li spara lejn Borġ u ta' dak li għamel għax kien jemmen li l-vittma illum jew għada kien ser jagħmillu xi ħaġa. Issemma wkoll episodju fejn dar bara lil xi ħadd f'karozza jiċċassa leħ li kontribwixxa għal biżgħat tiegħu.